Grazzi tal-liet naqdu miħaj għawwek għadda forte vlog il-numru 13. Illum jgħat l-offiċju, pallum ġimma kienet festa u kont qed nitrażmetti mill-offiċju tad-dar, però għek jgħat l-offiċju tal-ħamru. Grazzi tal-feedback li tibatu, l-messagġi u l-mistoqsijiet tagħhom importanti bis-saħħa tal-mistoqsijiet tagħhom inkun nistantella dal-vlog. Nixtieq nfakkar illi jiena estate agent professjonali illi f'das-settur kważi 40 sena, m'iniex avukat, m'iniex notar u m'iniex perit. Però, ovvjament, nagħmilha ma' dan nies kuljum, ma' dawn il-professjonisti u inkun inkluż f'kwalinkwa sitwazzjoni li jkollna li jkoll klijenti tagħna kemm min qed ibieħ il-venditur u kemm il-kompratur u ovvjament għalhekk naqsam magħkom l-opinjonijiet tiegħi fejn tidħol daw it-tip ta' sitwazzjonijiet, problemi għajt għajtilhom li trid. Fil-fatt, ħajkolli nammetti ngħid illi that's what makes our profession exciting, dal-problemi kif hu kollox smooth u kollox dritt kieku naħseb jiena li ddejja tip ta' bniedem hekk. Mela, ħa niġu għall-ewwel mistoqsija u l-ewwel mistoqsija kienet tajtek. Għandi flet tal-kiri u ilu fuq sena vojt u għal daqstan dan il-flet ma jintuża minn ħadd. L-anqas jien ma kont immur. Issa ġew tal-komun u qaluli li rrid inħallas 300 euro. Avolja ma użajtux. U lanqas biss ersaqt lem. Dak vera rrid inħallas. Mela, meta inti xtrajt appartament, meta inti xtrajt proprjetà li fija komun, kellek lista ta' kondizjonijiet kemm fil-konvenju u kemm fil-kuntratt. U dawk il-kondizjonijiet trid tirrispettom. Tużah u ma tużahx. Għax inti xtrajt mhux l-appartament biss, xtrajt ukoll l-użu, kultant ikollok it-titli jew inkella l-użu tal-komun għax mingħajr komun. Inti ma tistax taċċessa il-post li xrajt. U għal daqstant il-komun inti għandek parti indiviża tiegħu. Issa jew fużu jew ukoll jew kella jista' jkun illi fa kwist, jiġifieri inti tiġi wieħed mill-owners għall-komun. Għalkemm legalment u ma żewġ affarijiet differenti, però at the end of the day ħadd ma jista' jħodlok id-dritt l-ebda sit ta' komun jista' jħodlok id-dritt li inti tuża il-komun jekk id-dritt qiegħed speċifikat fil-kuntratt. Jiġifieri għalija kważi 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 l-effett ta' żewġ da daw iż-żewġ kondizjonijiet użu jew kella ownership huma kważi l-istess. Id-differenza hi illi inti ma tistax tbieħħa semek tal-komun illi tkun assurda u stupidaġni mill-kbar legalment tista', però tkun qed titlef l-aċċess tal-post. Issa il-kondizjonijiet jinkludu illi inti trid tidħol f'assoċjazzjoni, right, l-ownership association, l-owners association. U bil-fors, jiġifieri di qiegħda miktuba fil-kuntratt. U hekk inti xtrajt dil-proprjetà ilu ħafna fej il-liġi tal-association kien għandha maffurmat xorta
legalment int trid tipparteċipa fl-ispejjeż u t-tindif ta' dan il-komun. Id-differenza hi l-assoċjazzjoni tispeċifika hemm memorandum, ikun hemm bank account u accounts, darba fis-sena tal-inqas irid isir meeting bej l-owners kollha, ikun hemm projections sa jsir għas-sena d-dieħla u fejn sa jintefqu l-flus. Issa, apparentament kif qed ninduna la hija ċifra tonda tonda, intkom għandkom speċi ta' kiti li naqbel miegħu ħafna. Mela, hemm żewġ tipi fiħalsu, jew ta' dis-sena u nefqu 2,121 euro biex tagħmel mhux numru dritt u division by kemm nies u bliedem li tħallas, però la huwa numru dritt ġeneralment jintefqu inqas, però d-differenza tal-flus tkun qiegħda f'dal bank account u qed hemmhekk biskop. Ħalli meta tinqala xi ħaġa kbira, pereżempju, jien naf hemm bżonn tibdlu r-rejlin kollu tal-komun li jiswa 1,000 ta' euro. Inti semek ta' dik is-sena ma taċċedix 300 euro għaliex ikunu diġà mġemmajn ġo bank account fejn inti darba fis-sena għandek dritt ta' kopja tal-accounts. Issa, paċċens, tużax u ma tużax huwa dritt u kundizzjoni fuq il-kuntratt u inti trid tħallsu. U huwa kważi dritt l-istess illi inti la inti xtrajt appartament u inti iffermajt li tipparteċipa fil-komun tużax u ma tużax inti trid tħallas il-porzjon ta' semek. Il-porzjon ta' semek. Għax bl-istess argument, immaġan inti tgħix fih dan 24/7 u taħdem mid-dar qed tużaħ il-ħin kollu u ta' fuqek jużaħ darba fil-ġimgħa. Ġifri inti għandek tħallas 8 darbiet iktar, kieku għax hekk iddawwar is-sitwazzjoni kif qed tirraġuna inti. All right? Tiġi zvantaġġat. Ta' li ma jinqat ma nitla fuq il-bejt u l-lift ma nużax għax jgħad ground floor, dawn huma argumenti li għandek tagħmilhom qabel ma tixtri il-post. La darba xtrajt il-post u fermajt li inti xtrajt b'dal kundizzjonijiet m'għandek l-ebda argument biex inti tevita dan il-ħlas. U għalla ħares għandek argument biex tevita dan il-ħlas, taf kemm hawn blokok ta' appartamenti li l-maġġoranza tagħhom daw jintużaw staġjonali, jiġifieri jintużaw l-iktar pereżempju fis-sajf jew festi biss, huma appartamenti ta' rikreazzjoni, second homes. Alla ħares, mhux kulħadd iħallas semu, jew kulħadd iħallas semu skont kemm jużaħ, inkella il-komun, il-komun jiżdinga ruħu. Meta ngħid il-komun, irrid naħħu l-fatt. Il-komun huwa mill-bib ta' barra għal dak it-taraġġ fejn hemm il-lift. Komun, dak huwa parti mill-komun. Komun huwa il-faċċati ta' quddiem u ta' wara tal-blokka, dak huwa komun. Ix-xaftijiet, dak huwa komun. Id-dranaġġ 99.999% huwa komun, jiġifieri għandek main wieħed u kulħadd imqabbad miegħu, dak hekk jinstat, irid jitħallas mill-account tal-komun. Għandek servizzi tad-dawn u ilma tal-komun, għandek it-tindif tal-komun. Meta ngħid tindif jista' tkun
anka l-bitħa tal-garaxijiet, per eżempju, ġeneralment ġo blokka flets, anka jekk tixtri appartament u garax, ikollok l-obbligu li tidħol f'żewġ assoċjazzjonijiet. Għattaħill l-lejla. Żewġ associations. Waħda tal-appartamenti u l-oħra tal-komun tal-garaġijiet. Alright? U l-garaġijiet ikollhom rati differenti għax ovvjament il-maintenance tal-erja tal-garaġijiet hija ħafna inqas minn il-maintenance tal-erja tal-appartamenti, però inti titħalla semek tal-ġiex porzjonijiet. Hawnhekk Malta għandna proġetti fejn il-komuni jinkludi wkoll il-ġonna tal-madwar, jiġifieri. Jekk hemm common area fejn fiha l-pjanti u s-siġar u xi communal swimming pool, all right? U titħallas ukoll semek tużaħ il-pool u proġetti kbar u seri ġeneralment għandek ir-rati per square meter skont kemm għandek kobor u ġeneralment jinqalbu fit-tlieta. Għandek internal square meters, all right? Kemm għandek area ġewwa mbagħad toħroġ rata per eżempju 5 euros per square meter kull sena. Għandek l-outside area, xaw min għandu parapetti kbar, l-outside area u hemm rat oħra għall-outside area u tarġa' hemm rat oħra għall-komun tal-garax jiġi. Skont kemm mur bil-garax hekk one car, two car, jew three car, skont kemm fih square meters, inti tħallas bir-rata ta' kemm għandek square meters għall-rata eżistenti. Jiena ngħidlu dawn, meta inti xrajt appartament, għalkemm xrajtu freehold, huwa mhux freehold għaliex. Għax għalkemm għandek peace fuq l-art, għandek peace fuq l-użu tal-post li dak ma tistax lebda tifdih, dak vera ngħidu lu perpetu, dak vera li ma tista' tifdih qatt por jibqa hemm għal dejjem, għax meta ngħidu ċens perpetu. Laqas ista il-propja kelma perpetu li tfisser għal dejjem, fiċ-ċens perpetu, laqas huwa verità għal dejjem li għandek tajjeb illi jekk perpetu biss ma jola qatt. Hekk perpetu rivedibbli jola skont il-kondizzjoni li għandek fil-kuntratt. Jiġifieri il-propja perpetu għandna nużaw għallum, all right? Fejn tidħol spejjeż tal-assoċjazzjoni u tal-komun. Li dik dvarja, għaw, bint dvarja minn sena għal sena, għaw minn dvarja kull sentej u kull tlieta. Jekk jolew l-ispejjeż, jekk fid-deċiżjonijiet ta' darba fis-sena tal-association jiddeċiedu daw li l-komun l-intratura ta' ġewwa jagħmlu air conditioned u jwaħlu ġiex air conditioners ġo fiha, dak titħallas mhux tal-ispejjeż tal-air conditioned. Ispejjeż tad-daw, jekk jivvutaw favur u inti bistax tieni jew tkun kontra, il-maġġoranza tirbaħ u għal daqstant bil-fors illi inti titpartiġu. Jekk ma joġbokx, l-unika way biex toħroġ minna da hija li tbih il-post u min sa jixtri minn għandek irrid jidħol fl-istess żarbun tiegħek. Ma tistax inti tnaqqas xi kondizzjoni milli inti għandek meta inti tbijaw. Ma tistax. Laqqas jekk trid u bil-fors trid l-ebda notar. Alright, mhux se jagħmellek kuntratt b'kondizzjonijiet differenti milli inti għandek oriġinarjament jekk ma jkunx hemm kuntratt irreġistrat u insinwat li dik il-kundizzjoni inbidlet. L-unika
Unikament il-kondizjonijiet jinbidlu biss b'kuntratt. Għalhekk jintiltaqgħu pereżempju kollha u tiftehmu kollha. Alright, illi jien naf il-lift mhux se jibqa' jintuża u ftehmtu kollha. U tmorru għand notar, tirreferu għal kuntratti tagħkom u tiftehmu kollha li l-lift ma jista' qatt jintuża u timbarraħ bil-ġebel. Jekk tagħmlu kuntratt bin-notar u dak il-kuntratt jiġi insinwat, daqskemm hu insinwat mal-gvern, il-kuntratt tal-akkwist tiegħek iwa hemmhekk dak iseħħ, hemmhekk issir il-bidla, imma jrid jiltaqa' kulħadd irid iftiehem kulħadd u jrid isir ftehim bil-miktub bin-notar u insinwat. Importanti jkun insinwat. Inkella kif tajt il-liġi. Jekk mhux insinwat, it's not even worth the paper written upon. Laqqas il-kondizzjoni laqqas tiswa daqs il-karta li hemm miktuba fuqha. Għax fejn tidħol proprjetà u għalhekk toġob il-proprjetà u Malta, għax jien għalija waħda mill-iktar affarijiet safe, alright, safe, naħseb waħda mill-iktar affarijiet safe iktar minn pajjiżi oħra, alright, fejn jidħol trasferiment ta' proprjetà. Għax kollox irreġistrat pubblikament, ir-reġistru pubbliku u jien għandi dritt ikolli l-ID card number tiegħek u mhux nagħmel riċerki fuqek u nara jekk vera dak il-post jew inkun naf x'postijiet xi proprjetà għandek fuq isbek kulħadd jista' jagħmilha di għal dak huwa reġistru pubbliku. Bl-ID card number jien nista' nagħmel riċerka fuq kull ċittadin Malti. U di importanti, mela, biex niġu għal mistoqsija ta' das-senjur, ħajkolli ngħidlek illi iva tista' tieħu l-parriri tiegħek mingħand l-avukat notar preferut tiegħek, però daw se jgħidulek la inti kommettejt ruħek u xtrajt dik il-kundizzjoni u żajtu u jew mhu żajtux. Alright, int titipparteċipa bil-fors, all right, skont il-ftehim li għandek. Mela, ħammorru għal mistoqsija l-oħra. Tajba li. Edin nikkonsidraw imbijaw id-dar tagħna. U ovvjament xtaqna imbijawha aħna mingħajr l-assistenza ta' xi aġenzija, grazzi sinjura. Issa, meta għadna lil tal-familja, li se nagħmlu tabella for sale by owner, kien hemm minħassilna. X'inhi l-opinjoni tiegħek? L-ewwel nett, l-opinjoni tiegħi jien għalija f'da żminijiet jekk inti ma tużax aġent għandek kull dritt. Però il-ħess li kultant ikolli ngħidha. Hawn ħafna nies ma japprezzawx ix-xogħol tal-aġent. L-aġent mhux biss jur il-proprjetà tagħha. Din eħħuha minn rase, ġieli għajlek sewwa ġibt il-klijent darb tej u ħadd toħodli 10,000 euro. Mel inti sal-ponta ta' mrieħek tara, solita, ħanedilkom x'inhi il-ħajja tal-aġent. Mela l-aġent l-ewwel ma jrid jagħmel isib il-proprjetà. Jew issa jista' jsiba minn database komuni li jkollu mal-kumpanija tiegħu u jista' jkun ukoll għaddej u jitkellem man-nies u jsir jaf b'xi proprjetà. Mela, ħanajdu jsir jaf b'xi proprjetà. Dan irid jiltaqa' mal-owner, irid jikkonvinċih biex l-owner iħallih jimmarketjaw jbiħħaw u koll, alright? Irid jidħol jara l-aġent u mill-esperjenza ta' aġent u l-lum il-ġurnata, b'wiċċi minn qudiem ngħid li aħna l-lum nies kwalifikati,
All right, daqs kemm hu kwalifikat notar, daqs kemm hu kwalifikat avukat, daqs kemm hu kwalifikat kull professjonista ieħor. Illum aħna kwalifikati, all right? Illum ma tistax tgħidilna iktar cowboys, għax illum biex tkun aġent liċenzjat tal-proprjetà ma tistax tkun bniedem sempliċi, all right? Ma tistax tkun bniedem tat-triq. Fis-sens mhux għax tat-triq. Irid ikollok ċertu IQ u trid tagħmel ċertu studju u rid ikollok training tajjeb, speċjalment mhux fil-kors biss għax il-kors fih l-għadma tiegħu, alright, imma jrid ikollok min jigwi dak on a day-to-day basis inkella. Ma tasalx li tkun liċenzjat bħala state agent, alright? Ma tasalx. Mela. Wara dal-estate jidħol ġodarek u mid-daqqatajn, alright, mid-daqqatajn, alright, da qed javalju għalek id-dar. Kemm mod legali u kemm mod finanzjarju, jiġifieri. Waqt li qed nara d-dar jien, qed nara l-ptieħi, qed jagħmlu sens il-qisin tal-ptieħi, il-kmamar, alright, il-faċċati, alright. Jekk għandi dubju, ħanżaq sik għal kopja tal-kuntratt. Għal fejn sabiħ. Jekk hemm xi ċnus. Jekk hemm xi ċnus nixtieq nara kopja tal-kuntratt, ta' nar x'kundizzjonijiet hemm ta' ċnus. Għax ħafna nies tiskanta għaw ħafna nies laqas biss jafu li għandhom ċens jew nesew. Alright? U għaw ħafna nies laqas jafu x'tip ta' ċensaw x'għandhom? Ejwa, għandhom 50 euro ċens, għandhom 80 euro ċens, imma x'tip ta' ċens, mhux perpetu, jien naf x'inhu, inti tajli x'inhu, u hekk ma taf x'inhu, ġibli kopja tal-kuntratt. Mela, li qed ngħid fil-qasir huwa dajjen, meta aġent ġi ġodarek qed jiffiltralek u jwettilek it-tapit. Ħalli fil-proċess tal-bieħ, all right, ma jkunx hemm problemi. Aħna wittu, all right, inwittu it-triq, ħalli t-tranzazzjoni tkun smut kemm jista' jkun. Jiena kont f'konveni u f'kuntratti li kull ma nagħmlu biss nofsija. Tant ikun hemm kollox sew, all right, illi kull mandu u notari ma jkollhom xi problemi fuq akwist, fuq titlu, jew xi kondizzjonijiet li fuq il-konvenju ma darux kemm issir. Isir konvenju u mbagħad waqt ir-riċerki nindunaw, all right, illi hemm lista sieħa ta' affarijiet li ma tlix bihom daw. Irridu nagħmlu emenda tal-konvenju nkella jew nkella l-kuntratt, irid tkun fuq il-propri affarijiet. Daw l-aġent jagħmilhom u l-aġent ma issa jiċċarġjak jekk is-sejl ma jgħinex hawn xi professjonista bħalna hawn xi professjonista li jiġi għandek u jaħdimlek u jagħmilek ħafna groundwork. B'xej kemm ġew aġenti ġodarek? Ma kellek id-dar għall-bieħ. Ġew 20-30 aġent differenti, il-wieħed ħallastu. It-satax l-oħra ma ħadux 1 cent minn għandek u kollha ġew mill-ħin tagħhom, bil-fuel tagħhom, bil-karozza tagħhom, bil-marketing, l-investiment ta' marketing li jagħmlu. All right? Issa nsertat. Illi dal-klient ġibtu darba għandek u ġbitu. Ġifiri, ta' kemm ġibt klienti għandek u ma ġbitomx. Dak ma tarajiex, għad ġib dak klient u ġbitu, qed tara bi kbira, ħanedilkom ħabib tagħna. Hekk trid b'xejn, tħabbad bib ieħor. Jew għamilha int. Però sa tagħmilha int, lest iruħek ħatafeċ, ara ma taħsibx li ma fiex kost it-taffiġa, all right?
tinsiex il-ħobs li ħin min jafiklu. U daw huwa ħobżna u nafu niklu ħsew, speċjalment jien u minu bħali li ilu żmien twil f'dak xogħol. Alright? Jiena ta' xogħli, meta mur ġo restorant u nikol tajjeb, mhux tal-li nħallas il-kont, tal-li forsi nħallilu xi ħaġa tips. Għax kellu servizz tajjeb u prodott tajjeb. U jiena mhux qed pretendi li t-tuna t-tips, imma tarax insa li tara. Alright, xogħolna żejjed kemm hawn min jipprova. Għandi każ riċenti. Torrihom il-post u jipprova morru minn darek, u wara darek. Kollha labduhom ta, x'aħna ngħidlek. Mhux kemm taf kultant, il-min tkun taf. U aħna nitkellmu bejnietna. Vera kompetituri aħna l-aġenti, alright, u n-notara, però nitkellmu bejnietna ta' u nissalvagwardja l xulxin. Today I scratch your back and tomorrow you scratch mine. U DJBIN, l-aġent qed jiffiltralek il-post, qed jippreparajulek kemm għawaġ, kemm nitħoġġo proprjetajin. Sinjura, għandek permess tal-post? Iva, nistana raħ, please? Mela, le, għax preparajdu, għax ma jtek titkellem fuq il-television? Sewa, sewa, tajjeb. Nara l-pjanta, u nibda ngħid, jien qed fl-istess post taw. Jien qed fl-istess post taw. Dal-pjanta tal-post, sinjur, dal-pjanta tal-permess, pjanta tal-permess, ma dil-pjanta taw. Ħa ngħidlek, sinjura, u hekk għandek bżonn iġib perita. X'ġara mela, mhux pjanta, ma il-permess fuq dil-pjanta jgħat il-post tiegħek. Huwa differenti minn di, il-bib ta' barra laqas jgħat eżatt kif jgħat il-ħal oħra ta' fejn itur il-pjanta. Għandek ix-xaft, għandek l-għoli tal-kamra, għandek bżonn iġib perita. Issa da, meta niġu naraw biex indaħluh fis-sistema da. Qed diġà qed niggwidaw qed intuk pariri aħna biex tibda twitti triq. Immaġinak int kieku beta dirett, ġew da. U mbagħad ġdejn ħejna. Daw kienu subject to bank loan. Daqqas hekk ma kienux subject to bank loan daw. Daw ħajqabdu peritu. Daw ħajfuq dal 150, 200, 250, 300, 400,000 ma jġibx perit, ma jħallas whatever biex iġib perit, ħaj iċċekkja l-affarijiet u nibdew. Da mhux xedi mhux tajba bla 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 bla. Hawnhekk għandek sitxur xogħol sinjur hawnhekk, hawnhekk titgħamel sanctioning ta' erba' ħames affarijiet differenti. U kellek il-klijent da, x'taħseb sa jagħmel il-klijent? X'taħseb sa jagħmel il-klijent? Jekk kellu konvenju lest diġà affermat, għandu dritt iwaqgħu. Ġifieri tkun ħaddak ix-xogħol għal xejn. Għandu dritt iwaqgħu. Għaliex għandu dritt iwaqgħu? Għax dak li wettu ma tistax ittijulu. Inti annessajt il-pjanta. Bil-fors waqt il-konvenju, aħna ninsistu li nagħmlu pjanta waqt il-konvenju. U dik il-pjanta u l-post ma jaqblux. Allura għandu dritt, ewwa għax dak li inti wettu tinsiex, konvenju huwa a promise of sale, huwa wieda. Tnejn min-nies qed jiftehmu qed iwiegħdu lil xulxin. Wieħed biex ibih bit-tali kundizzjonijiet u l-ieħor qed jixtri bit-tali kundizzjonijiet u qed jaqblu waslu fi qbil. Issa, dak il-kundizzjonijiet li s-sir tagħmilhekk u ma jistax jagħmluk, dak il-konvenju jista' jaqa'. Jekk kint vera ħadd grazzja miegħu dal-post u ma tixtuq għall-konvenju, tista' tistenna balla u mbagħad tibdew bl-ispejjeż. Taw minn sa jħallasom? Mux int is-sit. Da maċe, u għax jina tajtek prestajjeb, u għax jina mintek jek, kem il-darba narawom daw l-affarijiet? Kem il-darba narawom? Alright? Immaħna għax l-aġent, għax minna li ket ħallas għal xi servizz ek, armejtom tips. Alright? Daw l-affarijiet nil-qawom mill-ewel għana. Mill-ewel nil-qawom, tkun għadok laqqas ġibt l-ewel klient. Ħalli, meta jibdaw jiġu l-klienti? U għat li jtiġu l-klienti, għaddej il-proċess. Għaddej il-proċess. Alright?
tas sanctioning sa dakinhar tal-kontrat li ġeralment ikun 4-5-6 xhur wara, l-affarijiet ikunu diġà lesti. Jekk inti tagħmel konvenju ta' 3 xhur, 4-5, wara 5 xhur ħadd tagħmel, mhux waqt il-konvenju nibdew bil-problemi. Żgur li tibda l-bank. Mela l-bank bagħatek għall-architect declaration. Il-perit. Tit-perit. Il-perit ħeġi fuq il-post għax irid jiffirma d-dokument. U llum hemm xejda mhux għal għajnejk. U s-santik mit-tewra oħra daw tal-cowboys, daw ta' fuq il-films. U waqas għadek tarahom fil-films eksa wara fir-realtà. Illum il-ġurnata, illum il-ġurnata, u dik għandi mistoqsija oħra fuq għadi ta'. Għax aħna għandna dritt illum il-ġurnata, nsaqsu kemm affarijiet personali dik ma ngħidu personali, affarijiet personali finanzjari minn fejn ġibt il-flus. Jekk għandi dubju tarini anke bank statement ta' bank. Għax aħna responsabbli, aħna l-aġenti nies responsabbli mill-FIU u ssemm mill-FIU llum nasab anke tfal ta' 5 snin jafu x'inhi. Kull jum tara fuq il-gazzetta, money laundering, money laundering, money val, u ħafna affarijiet oħra. Taqra il-gazzetta nofsa, alright, fuq money laundering u FIU. Alright? U l-luq bil-raġun, u bil-raġun, u iktar xogħol għalina, taf kemm nridu nagħmlu xogħol nimlew formoli aħna, alright, wara li jsir, agreement, alright? Hekk taħsbu, hekk hawn xi cowboy jaħseb li aħna nieħdu l-flus ta' xejn. Iltaqa' miegħi ta' nieħdu ejja mill-off stanar miegħi, alright, u nħorik il-proċess. U mbagħad x'għandek marketing. Mela daħħalt il-post tiegħek, iggwidajtek biex tissanktjonjah li dan huma l-maġġoranza, mhux one off, mhux wieħed minn kull 10. 7 minn kull 10 ikollhom bżonn sanctioning, alright? U mbagħad nibdew aħna marketing minn flusna. Minn flusna. Għax hemm toqgħod tgħid għax Facebook. Facebook jekk tidu jaħdem, titħallsu. Alright? U tibda timmarketja, 200 mistoqsija u kif u kome u titwiġibhom daw u fi x'kien jibadhom in-nies. Ħafna minnhom il-mistoqsijiet. Fis-sitta u nofsa filgħodu. Fi 11 nofsa billej, qed ta' kien inkun qed jaraw il-Facebook, jaraw il-proprjetà li aħna qed nimmarketjaw u jisaqsu xi ħaġa hu issa. Jekk ikunx id-disa ta' billej, jo 11 nofsa billej, jo sjata filgħodu, mhux l-ewwel darba, jibgħatu messaġġ. U twieġeb, u mbagħad tibda tħun nies, u mbagħad tibda tisma' l-kritika, u mbagħad dak le, u dak hekk, u dak hekk, u mbagħad. U mbagħad tibdew. L-ewwel problema intogħob. Kemm taħseb ħajħallihu li? U le issa għandna lura biex kemm ħajħallihu lek. U ntogħġbok, ara ġib il-familja, mela ġiex meetings, tliet meetings, erba' meetings, erba' viewings, for il-fourth viewing fuq il-post għax l-aħħar wieħed bil-perit forsi minn irid tiġi bil-perit qabel ukoll. Alright? U mbagħad nibdew ninnegozjaw għax u għax u għax u speċjalment ikollna. Speċjalment ikollok xi post tal-werrieta bejn xi 10 ta' xejn noħduhom il-flus aħna. Mela, ħarġu għas-suġġett. Issa meta għadna tal-familja biex nagħmlu tabella for sale bla owner, kim hemm min ħasrilna? Eħe, dak smart għalhekk ħasir. Ħanajdlek il-Malti kif jaħdem, il-mentalità. Il-for sale bla owner. Tajba li twaħħala, ma ngħidu tajba. Però kif tħalli iktar minn ġimgħa lesti ruħek għall-kritika. Iktar qed tagħmel ħsara milli ġiet. Kif taqbeż ġimgħa ta? Għadhom ma biha wieġdi, u mela fija xi ħaġa ħażina. U diġà ġejna u tafx kif aħna l-Maltin l-akstuwa. L-kelma l-akstuwa nibda nżidu magħha. Alright, u minn kelma tiġi paragrafu u minn paragrafu tiġi bibja. Kif tagħmel iktar minn ġimgħa? Ara kejti ħadd bih id-dar, ieħe. Forsi l-barone għaddi ġimgħa għaddi tnej. Kejti ma bijatix id-dar da. Min jafdi u dik mhux bħal tagħna. Kif kemm nisimgħu dal affarijiet ikkonfermali ġew Cardona kux qed nessaġera.
Buonasera, ġusa għannis. Għaraj, taf kem nismawna, eh? Umbaħt iktar għetta me reklam ħazin mill jetta mill-li tajjeb. Iktar għetta me l-ħsara mill-li tajjeb. Uħana jidlek għada. Kenna tabelli aħna. Aħna namlu tabelli u kol, ta? Għet aħna namlu tabelli ġeneralment fuq propjetà li mhijiex qed tiġi abitwati, jiġifieri m'hemmx nies joqogħdu fiha. Dar antika, mitluqa, dar vojta, whatever, garaxijiet kommerċjali, flettijiet għall-kiri, ikunu vojta. Alright. Każi mhux wieħed dan, mhux wieħed. Tabella tal-owner for sale by owner. Tabda tix fija, tabella tal-owner. Bħamispiedi, billboard, mhux tabella. Kien hemm każi, tanti kbira tabella, aħna qbadna sticker u aħħalniha fil-vojt tat-tabella tiegħu stess. Min taħseb iċemplu n-nies? Taf kemm kenna sales hekk aħna, taf kemm kenna sales hekk, iċemplu lill-aġent. U ma jċemplux l-owner li għandu tabella 50 darba akbar minn tal-aġent? U għana jdeqem raġuni tali, għara ma taħsibx il-bajer ignoranta. Il-bajer mux ignorant, ħabib tana. Iktar kultant ignorant, skużani ta' l-owners. Għax l-owners, meta tagħmel żaqqek u tikol waħdek u ġieħ ta' żaqq waħdek ikollok. U dik nemmen bijajin, ħanajlek għaliex il-bajer, l-għunet il-barranin, 95% minnom dejjem true and agent. Dik hija number one, kultura, u number two, jafu illi jekk l-aġent tefaħħon di market, għax tista' tinbih. Taf kemm isiru proprjetà, kemm kemm isiru konveni ta' proprjetà FSBOs for sale by owners, FSBO. U l-konveni jaqgħu fuq kriterji tekniċi. Fuq kriterji tekniċi. Tkun ħlejt għamilt konvenju ta' disaġur, għamilt konvenju ta' ħlejt sena minn ħajtek, sur owner. Għax da' kollu, meta nnotar, għax nnotar, ma tekx tortu, l-aħħar xarej ħajgħamel il-riċerki tiegħu bis qed jagħmel xogħol più jagħmel mela fl-ewwel xahar jagħmel riċerki u l-affarijiet. U mbagħad fl-aħħar xahar qed jarġa' jagħmel riċerki u affarijiet oħra. Allora fl-aħħar xahar xahrej tal-konvenju in-notar jibda jagħmel xogħlu. Alright, u hekk għandu jkun. U nsibu trakk problemi li f'xahrej ma tistax issolvihom. Taf kemm jaqgħu konveni. Mur, ħaqqek, taf għaliex ħaqqek sibi, għax trid tikol waħdek. U ma tifhimx u tittamel għal tifhem, għadija oħra owners, għalaf kemm hawn owners jridu jagħmlu għal jifmu. Alright. Ma tifhimx, skużani, mhix aggressiv tal-lejla, imma jridu ndaħlu ċertu kultura. Jien il-nifta x-xogħol u niftakar u kont nieħu għalija għax jiena dejjem kemm jista' jkun ħadthom bis-serjetà u min jafni jaf li nieħu l-xogħol bis-serjetà. Aħna konna sitru in-nies laqqas kienu jikkalkulaw, nies professjonisti laqqas iridu jikkalkulawna, ħasbuna ħanoħdulhom xogħolhom. Ħasbuna ħanoħdulhom. They look down on us bl-Ingliż. Ngħidu. Taf kemm aħna batejna dal-affarijiet. Alright, għax maħniex, ma konniex aħna otorità il-liċenzjata ara llum. Grazzi għall-otoritajiet. Mhux qed nitkellem politika, ta' issa ma naqbżux ġol-ħama. Alright, grazzi għall-otoritajiet illi mur ġurnata. Alright, aħna għanna vuċi, aħna otorità
daqs kemm hu awtorità professjonisti ieħor. U ħanajdlek, ara ma taħsibx hija xi ħaġa faċli li tkun estate agent lhom il-ġurnata. Qabel iva ta, alright, jiena meta bdejt daxjol, niftakar l-ewwel ġurnata, telefani fuq skrivanija, għalli għandek ġiex klijenti hawnhekk, telet is-segretarja ħames minuti għal mietni konna għandna bil-monitors dawk il-ħodor, m'hemmx kuluri u stampi, dawn ma kenux jeżistu, alright? Kif taħdem the database, issa feċint. Jinek dejt, illum le, illum intu għom il-training, u għar intu għom il-training, kull ħorġu għom maħna, u jamlu xi xarejt li ta' maħna, un bat jihdu l-kors, hemm x'tomot, kważi kważi, mustan id-dejja ngħidha, il-kors ta' real estate, u għal-inqas dak li nħojjin, qed nħojjin. It's a bit overdone for what we do. Overdone. Mux naqra. Għed titallem daqsek. U għat uża daqsek. Dik kienet għanajt overdone. Għed titallem daqsek u għed tuża daqsek. Alright? Però, mem xej ħażin, imbilli titallem. Laqqa xej. Iktar ma taf, iktar aħjar. Ix-xoltana però tittaġġorna ruħek il-ħin kollu. Bħal ħafna professjonisti oħrajn, speċjalment it-tobba, fejn tidħol mediċina, u fejn tidħol liġi, insomma kollox. Alright? Għax l-affarijiet jinbidlu mhux sa ngħid from day to day basis ta', imma qatt ma bdiet sena mod u spiċċat l-istess. Dejjem żdiedet jew inbidlet xi liġi tnejt li da jew erba'. Alright, u kif bdejna s-sena ma spiċċajniex l-istess għax kien hemm ċertu regolamenti, speċjalment illum il-ġurnata, dil-biċċa xogħol tal-FIA u mhux nerġa' nidħol fiha, alright, hemm iktar restrizzjonijiet. Alright, u hemm ċertu formuli u responsabilitajiet aħna l-estate agents. Aħna responsabbli tad-data, daqs kemm responsabbli notar ta'. Daqs notar eżatt responsabbli aħna. Da mhux qed nitkellmu ċuċati tal-lum il-ġurnata, jew tal-qgħu le dak biċċa state, dil-biċċa state agent spiċċat. Spiċċat. Merħula. Mela. U żgur li forse il-boy owner l-iktar ħaġa li tista' tagħmel ħsara li lekin self-inflicted pain għajdu l-aħna di. Għax kif iddum iktar, ħanajdu ġimma, insi għal-ġimma. Min xar dik it-tabella, int qed tagħmel iktar ħsara mill-li ġid. Barra l-fatt, illi jekk ikun hemm foreigner barrani li jitħajjar, mhux sa jċempel owner dirett. Għax jaf, l-owner, għanajdek, soqt indur mal-lew saġdiki, l-owner għandu dik id-dar, dik għandu xi jbelek, ħażina tajba mawġa u dritta, dik għandu u dik se jipprova jbellalek. Dik hija kelma, għax dik għandu. Alright? L-aġent, mhux bidek x'di, għandek mi oħra x'tara, tixtri di u tixtri l-oħra lill-aġent. Min tix sa taffetwaħ l-importanti li tixtri brandu. Jekk ħankunu egoisti, l-owner dik għandu, dik joxej. Allora, jekk la jaf li għandek il-flus biex taffordija dik irid ibelek u ifimni x'irid ngħid. L-aġent, le, x'taħseb sinjura? Tabberra sek xej, eħan orik xaġora, u ġili ox orejno, oxrim propieta. Lil-bajer, u krem għazi laqqas, joġobom xej laqqas. Alla folja fil-database, għan nitkellem fil-database tagħna, għanna 27,000 propieta. Live, jiġifieri available. Għax il-database tagħna fiha fuq 60,000 proprjetà, imma differenza huma sold. Alright? Imbijaw.
27,000 propieta live available. Jo, madonna, man siblek xwahda. Wahda, toġbok. Ostra. Dik il-differenza, għalix għandek tuża li għalek il-barranin l-aġenti, l-għonet il-filtrata, proprieta l-filtrata, proprieta li tista sir tranzazzjoni minar problemi. Ux interessantu l-aġent li kollu proprieta li tista timbih minar problemi. Għax aġent jitħallas bil-kommission, mandux paga, u meta jitħallas bil-kommission, meta jisir il-kontratt, meta biex tal-lenax problemi, saret il-tranzazzjoni għal-flus. Allora l-aġent ħajorik propieta li tista vera timbih. Illum mhux għadha, tista timbih. Mhux tittamel proċess sħiħ ta' problem solving biex tkun tista timbih. Dik l-aġent mhux interessat li jbiħħa. Għajdika ħela ta' ħin minn tista tal-aqad deal għax imbilli tagħmel konvenju. Il-konvenju huwa l-ewwel step ma ħadx 1 cent. Ħafna karti u ħafna telefonati għax mill-konvenju għall-kontratt qed tkun ma tafux għalmin mhux tas-settur kemm il-telefonata ssir u jsuttur tal-aġent u hekk isibu xi ħaġa jsuttur tal-aġent u taf kemm insolvu problemi aħna alright bejn il-konvenju u l-kontratt ma tkomx għalmin mhux tas-settur ma jkollkomx idea. Ħanajlek, jina nħoss għat irrit nara estate agent f'għada finanzjarja bħal ċertu professjonisti. Mawx, zgur, estate agent, però għat jgħamil xogħol daqs professjonist professjonali, daqs bniedem għandu karriera professjonali u licenzjat. Estate agent ma jaqlax dak il-flejjes kollha mijiet tal-eluf. Nifqu hemm, taf x'irrid ngħid. Mela, x'inhu l-opinjoni tiegħek? Tagħmilx for sale by owner man. Tagħmilx. Jekk trid timmarkitja int uża mezzi oħrajn, imma tabella fuq il-post tagħmilx jekk ma tix tuża estate agent, jew inkella kun għaqli. Mhux għax jien estate agent da. Jien ikolli nixtri proprjetà. Jien personali Mario Fene. Mhux sa ngħidlek minn Malta jew għawdex għax Malta u għawdex għandna l-offiċini tagħna, naf x'hemm. Però kif kellu l-bżonn insifer jien. U ngħid ara ħa nixtri fl-Edżajr barra minn Malta sqallija pereżempju. Jien antaġent ħammur. Jien antaġent ħammur. Li jien aġent. Għantaġen, għax jina naf kemm jagħmel xogħol l-aġent. Meta l-familja tiegħi xtraw post għawdex mill-aġent xtrawh. Mill-aġent qatt idur magħhom u jorihom proprjetà wara l-oħra u jiġġilidilhom għall-prezz. Aħna ngħidlek, meta titħaddet direttament ma' owner. Jiena tmut jien qed nixtri u qed nitħaddet direttament mal-owner. Hemmhekk ħajkun hemm sitwazzjoni sensittiva mens. Għax taqa' personali tidħol ħafna supervja, tidħol ħafna supervja. Kulħadd sensittiv, kulħadd trid jagħmilha tal min il-bżonnok, alright? Meta jkun hemm aġent, daw l-affarijiet laqqas biss, laqqas biss jitlu. Qatt rari ikun hemm owner u mur b'offerta u jgħid din x'qed tipprova. Ngħidu sibu qed nipprova nagħmel xejn. Xejn qed nipprova nagħmel, qed nipprova insolvilek il-problema. Għax at the end of the day, int laħad bih il-proprjetà. Għax għandek sitwazzjoni, għax għandek bżonn biex għal-proprjetà, ħadd ma jbih proprjetà kapriċċ. Ħan solvi l-problemi, issa biex issolvi l-problema tittaqta' 2000 oħra mill-kont.
biex t-solvi l-problema, t-tifdi dak iċ-ċens. Alla volja 10 euro. All-argument, all-argument biex n-vinta situazzjoni. Għax kullu mliet ta' situazzjoni. Le. Uża kollox il-mezzi kollha. Tuża xi aġent, jekk ma tix tuża aġent. Għamel inti, my friend, mhux problema. Però twaħħalx tabelli mad-dar. Mbagħad ta' asirit ngħaddi aġġettivi iktar. For sale by owner. Mela for sale by min. Mhux by owner. Għax idda forte. For sale. Da forte jagħmlu logo ta' da forte. Aħna maħniex dawk in-nies noqgħdu waħlu telefon just telefon number ta' biex jisek tqarraq mill-pubbliku biex in-nies jaħsbu dan l-affarijiet. Aħna ma nagħmluhomx. Alright? Ma naħluhom. Nippreferu. Nippreferu. U di għall-verità min jafni. Nippreferi. Nitlef naqrissa. Però nżomm l-integrità tal-kumpanija u tal-professjoni tiegħi. I'm sorry, jiena I don't. M'għandekx ċans nillapazza u għall-professjoni tiegħi, all right, l-isfel biex nakkomoda lil xi ħadd. No, I don't do that. I'm sorry. You know, I give you the best service you ever encountered. Dik hemmhekk I will promise. And will promise to go the extra mile. Alright, jiena nemmen ħafna biha. Under promise, over deliver. Jiena nemmen biha u min jafni u min għamel business miegħi min xtara min għandi jaf. Kif naħdem jien. Għalhekk ilni 40 sena f'dak xogħol. Għax jaf kif naħdem jien. Però inti kpari, my friend, illi tuża aġenzija. Iftaħ għajnejk. Ħanibda nagħlaq, guys. Nixtieq nfakkar. Hemm x-xogħol tagħna. Nixtieq nfakkar. Maxforte.online. Maxforte.online. X'inhi din Maxforte.online? Taf bi propja tal-bir. Edda tal-grocer, edda ta' mel-xarek, mux palissa da. Uwija. Et titkellem ma' ħabiba, telefon, et titkellem ma' relatif tal-familja, sir taf li jem propja tal-bir. Ixin id-dibro, ju għal-kiri. Jaf ikun ħanut, jaf ikun flet, jaf ikun villa, jaf ikun palazz, whatever it is, tal-ġebel. Alright? Jow irrit jikri. Idħol www.maxforte.online u għandek formola erbalajn skollox e-mail address tijak numru tal-owner tad-dar jow l-proprieta li jem għal-bieħ jow għal-kiri xini d-dar ġifiri villa, apartment xej komplikata. U fejn jieda mhux l-indirizz, Paula, Hamrun, Sliema, San Ġiljan, Madlina, ta' sek biss it-tajdina. Ħalli aħna nċemplu. Ħabib tagħna, sirna nafu, dan li ngħidu għandna, ħabib tagħna. Good afternoon, all right, instant telfek ġiex minuti, all right. Isma sirna nafu li għandek flett għal beħ il-birgu. Nistgħu ġenerawh. Għax għandna xi klijenti u forsi jkun tajjeb għalihom u nirreġistrahom għana. M'għandek l-ebda commitment, alright, m'għandek xi rbit, tista' tbijaw int, jista' jbijaw mitt aġent ieħor, aħna nieħdu l-commission tagħna biss jekk inbijaw aħna. Għandek qabti jiġifieri m'għandekx assolutament x'titlef, ħanimmarkitjawh. Noħorġu flyers, whatever li noħorġu, aħna ma nitċarġjaw kxtijaw, alright? Aħna nitċarġjaw biss il-commission tagħna bħal ħadd ieħor, 5% plus VAT, jekk aħna biss nalqod deal.
Jek jimela li ħabib tagħna, ejja ttawlilha. Mmorru nittawlula, indaħluha fis-sistema, kif iddaħluha fis-sistema, aħna nibgħatulek email fuq dak l-email m'għandux nafu x'ismek aħna, ma jinteressanix li nkun nafu minn int email jista' jkun x'inhu dan email. Nibgħatulek email, daħħalniha grazzi tal-li battinna dat-tarf, aħna rnexxilha ndaħluha, ir-reference number hija din. Aħna qed nibgħatulek link tal-proprjetà biex tara fuq il-website u tista' tikkonferma x'tidħol fuq u tara r-ritratti. Alright. Jekk inbigħu aħna għandek parti mill-commission. X'idda? Għandek parti mill-commission. U dan mhux 10 cents da jew 10 euros. Il-parti tal-commission. Għaddu maħriġx ċekk jew trasferiġi flus. Inqas minn 800 euro. Iwa 800 euro mhux tajjeb. Ta' xej. Ħadd biljett tal-lotterija u laqqas biss ħallas tal-biljett. www.maxforte.online M'għandekx titlef win-win situation. Nu, nieħu pjeċir ukoll jekk tikkontattjawni via Facebook, il-trid. Telefon number tiegħi 79 faċli, 79. Double 4, double 5, double 6. WhatsApp, li trid, tkun taf xi proprjetà għall-kiri, għall-bih. Jew xi ħadd trid tixtri, hekk trid tinformani. Jekk għandek il-proprjetà għall-bih u trid li niġi, ibatli 79, double 4, double 5, double 6. Jew batli recruit, għarajn, sorry, vlog, vlog, eddaforte.com, hekk trid tibgħat l-emails. U niġi jien personali, mhux problema. Ġeneralment ma niġix waħdi, jew nġib xi wieħed ġdid miegħi jew waħda ġdida, alright, ħalli u xejn jaraw il-proprjetà, importanti li jaraw il-proprjetà. Stay safe, hekk għandi miktuba għax nagħmel naqra erba' punti biex ma ninsa xejn. Stay safe, proset, għatilkom proset il-ġimgħa l-oħra, in-numri niżlin. Iwa l-lum tisom 60, 65 l-lum. Nifilħu ninsu naqra oħra. Il-gvern l-lum ħabbar ħajbda jiftaħ, l-iskejjel minn nhar it-tnejn, sinjali kollha tajbin, għandna bżonn għax di affettwat ħafna anke kummerċ, jdi speċina ħafna u solidarjetà kbira għandi ma' hotel owners, ma' restoranti, ma' l-barijiet, all right. Filli kien l-aqwa business u filli naħseb palissa ġihom l-ar business li jista' jkollok. Jalla il-bambin jgħaddi jiena b'wiċċi ġid. Kulħadd forsi noħorġu minnha di diġà ilna sena u nofs biha. Alright, stay safe, evita, prevention is the best cure. Alright, prevention is the best cure. Appella żgħażagħ illi kont żagħżugħ ta' u għamilt kont niġi naqra naqgħu inqum u qbad li jiena impotenti il-COVID jitmut mhux jien qed taqbad lili. Eħe, kien hemm żmien fejn konna naħsbu hekk naħseb kulħadd jgħaddi minna di. Di mhix ċajta hekk m'għandekx rispett lejk innifsek tal-inqas. Ikollok rispett lejn ħadd ieħor. Lejn ħadd ieħor bħali, alright, jiena kelli stroke ħames snin ilu u ma nistax naffordja, alright, ma nistax naffordja li jkolli każi not necessary, unnecessary għax kombinazzjoni, imma not necessary nevitawha di. Nixtieq nagħmel appuntamenti oħor magħkom għaddi t-sigħara, stwinja u nofs. Nixtieq nagħmel appuntamenti oħor magħkom għal bħallum ġimgħa jekk għalha jrid nhar l-erba fis-seba' u nofs ta' flaxija live live fuq Facebook. Repetizzjoni, repetizzjoni tal-vlog tal-lum titlek għalha jrid il-ġimgħa jew l-ġimgħa d-dieħla, alright, fuq il-YouTube channel kemm tad-daforte u kemm tiegħi personali għax jien personali għandi YouTube channel ieħor. Grazzi. Grazzi u lejlet tajjeb. Narakom. Ciao.